Mala 10,000 persuna nġabru għall-istess san u mal-ewwel tokki ta' nhar il-ġimgħa l-kbira imxew mill-Mellieħa sal-Furjana. Dan għas-16-il edizzjoni tal-mixja tal-ġimgħa l-kbira b'risq il-Fondazzjoni Puttinu Cares. Din is-sena bħal snin oħra il-mixja bdiet mill-Mellieħa, iżda ħadet rotta differenti u ntemmet fuq il-fosos tal-Furjana. Il-moħħ din l-attività li llum il-ġurnata saret sinonima mal-ġimgħa mqazza huwa ġewvella mill-Mellieħa li ħadna lura 16-il sena. Bdejt din il-mixja bħala weda, jiena u raġel tat-tifla, tlaqna mill-Mellieħa, dort il-Knejjes, ix-Xemxija, San Pawl il-Baħar, Mosta, Rabat, Ħażebbu, xub għajsejju sal-Isla. Ma dan l-istazzjon spjega li tul l-ewwel ftit snin inaqdu miegħu raba' ħbieb. Iżda meta ġitu l-idea li jinvolvi lil Puttinu Cares ħarġet fid-der il-qlubija tal-Maltin li konkorrew bl-Eluf. Din il-mixja trixen nista' ngħidlek li mhijiex mixja faċli, ġifieri timxi dak il-kilometri kollha mhijiex faċli. Din il-mixja ma jagħmluhiex biss dawk li huma fiżikament attivi, iżda anki tfal ċkejknin u dawk kbar fl-età. Din għalija jkun ta' sodisfazzjon kbir u barra li huwa ta' sodisfazzjon kbir tara li daw iż-żgħażagħ u tfal żgħażagħ u anke anzjani tara s-sodisfazzjon tagħhom li jkunu għamlu dak is-sagrifiċċju f'din il-ġurnata tal-ġimgħa l-kbira. Bħal kull sena il-flus li jinġabru jmorru għand Puttinu Cares, bilan li jgħinu biex tittaffa xi ftit mid-tbatija ta' tant pazjenti Maltin li jkollhom jirrikorru għall-kura barra minn xtutna. Min barra l-Eluf li attendew, 20 ta' persuni ħadmu minn wara l-kwinti biex ħadu ħsieb il-loġistika tal-attività, anke fejn tidħol iż-żamma tal-ordni u l-ħarsien tal-parteċipanti minn kull periklu li jistgħu jiltaqgħu miegħu fit-triq. Iżda 16-il sena ilu, ġewvella qatt kien jemmen li se jasal sawn. Le, u jkun għadni sal-lum, ma xin naraw dak in-nies qas inkun rid nemmen, jiġifieri daw in-nies kollha ġew għal din il-mixja tal-ġurnata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.